Park, Lil Giosue. Grat lajt polit, eh? Thank you, thank you. Sidrija sabiħa. Anka enti. How is the sucker for a Sidrija? Tajib, tajib. Mella, Giosue. Preparajt għallum? Preparat. Xandek għalina? Illum għandi nil-sole ta' Albano. Ok. Good luck. Jien ta' ġobni, għaws. Albano ma' Okay, here we go. Good luck, Giosue. Albano huwa kantant partikolari u bleħen partikolari. Però tajt performance tajba u anki tajt da daqxej dik il-titwira tijak, il-ħajja tijak, il-song. Ma nafx nistax ngħid illi ħaqek tiġiegħu leħ, ħanħalli fidej Howard, però jiena lija dik kienet prestazzjoni tajba ħafna ta' song mhux faċli. Proset. Thank you, thank you. Proset. Giosue, nibda billi najt love you. Għandek vuċi enormi, ġifiri absolutely one in a million. Pero moġbitnix il-song choice li limma, I don't think it was the right fit for today. Maħabba l-fat li apparti song choice jewek u rejtna kulur wieħed biss kważi. Kważi saret ftit tedjanti towards the end. U ma rejtnix il-fat li għandek palett sħiħ ta' kuluri differenti fil-vuċi tiegħek vera speċjali. Pero naħseb li bifti direzzjoni u gwida tista' tasal u naħseb li anke minħabba l-fatt li int uniku ħafna f'din il-kompetizzjoni naħseb ħaqek siġġu. Thank you, thank you. Il-mentor tal-kategorija jkun irid ikollu l-varjetà u kieku inti toffri dik il-varjetà fil-kategorija. Però that said, ġifieri avolja il-song ma tantx toġobni. Il-prestazzjoni tiegħek kienet tajba u naħseb illi iżżid il-kulur fil-kategorija tal-boys. Ħaqek siġġu ma nafx. Ħanħalli fidej Howard jgħidilna x'jaħseb hu. Over to you. Ma tantx hemm segreti fis-song choices li jiena nibda nitkerraħ fuqhom. U mhux għax ħanajlek. Jiena l-iktar għax inti ma terrealizzax forsi il-potenzjali li tista' tagħmel bil-vuġi tiegħek. Kif qatlek Filippa. Il-kulur li tista' tagħmel inti. Inti classically trained, sewa. Song partikolari li kont nażel, per eżempju, adattata tajba għal X Factor kienet tkun dik li għamlu U2 ma' Pavarotti u għax inti tkun kapaċi ta' Sarajevo, inti tkun kapaċi taqleb mill-classical għal pop voice. Il-ftit li smajtek fir-room auditions kont looking forward to kważi it-tieli. Normalment minnu classically trained ibbagħti ħafna. U inti naħseb li għandek il-bridge tajba. Fuq dik il-viżjoni, fuq għal-fatt ta' varjetà, naħseb li ħaqek siġġu. Ta' bel ħafna, ta' bel miegħek. Però,
domanda flok min, xazbu l-udjenza? Ara, dil-laż laħana mela, tuħħaġa minn fuq kolla tajtu performance tajba. Right? Liħakkom u kolkom issidġu, għax right improvement. Missa fej jina rrit nibda nara x'ġista jisir fil-live shows. Min jista jkun speċjali biżejjed, min jista jġib il-voti tan-nies. Giosue, ħanajlek tieħu siġġu numru wieħed, speċini. I'm sorry. Well done, ma' Mikhail. Well done, xorta wada. Mikhail. Thank you.